F'din ir-riflessjoni tagħna llum eżistijej, xtaqt li nirriflettu ftit dwar il-kuxjenza fil-ħajja tagħna. Qed nagħmel dan għaliex ta' spiss aħna nissimgħu f'diskussjonijiet fil-ħajja tagħna, ta' spiss aħna jkollna mumenti meta ikonna bżonn nkunu verament waħedna quddiem Alla u nieħdu ċerti deċiżjonijiet serji, importanti, għalina personali, u deċiżjonijiet li jistgħu il-ħajja ta' ħaddieħor fil-familja, fis-soċjetà tagħna, u mhux biss il-ħajja tagħna issa, imma deċiżjonijiet li jistgħu jkollhom konsegwenzi fuq tant u tant persuni oħrajn. Importanti li meta nsemmu l-kelma kuxjenza u ngħidu jiena nieħu deċiżjoni fil-kuxjenza fuq diversi issues fil-ħajja tagħna. Importanti li nifhmu eżattament u sewwa x'qegħdin nifhmu bil-kelma kuxjenza. Għax xi drabi fl-esperjenza tiegħi nara li il-kelma kuxjenza indawruha u nużawha għal diversi affarijiet. Mingħajr ma nkunu qegħdin infissru fil-verità x'inhi kuxjenza. Xi drabi niltaqa' ma' nies li jgħiduli qegħdin jitkellmu fuq il-kuxjenza u fil-verità tinduna li mhumiex fuq il-kuxjenza li qegħdin jitkellmu, imma qegħdin jitkellmu kif jaħsbuha huma. Il-kuxjenza mhijiex kif taħsibha int. Mhix qed ngħid daqshekk illi x'taħseb int m'għandux valur fil-ħajja, xejn minn dan. Imma x'taħseb int mhuwiex il-kuxjenza. U nixtieq li tkun ċara. Xi drabi tintaqa' man nies illi jkunu qegħdin ikellmuk u jgħidulek li qed jitkellmu fuq il-kuxjenza tagħhom, meta fir-realtà jkunu qegħdin jitkellmu fuq dak li jħossu huma. Xi tħoss int mhijiex kuxjenza u nittama li din tkun ċara fil-qalb tiegħek. Il-kuxjenza mela la hija x'taħseb int u lanqas hija xi tħoss int. Xi drabi tiltaqa' ma' nies li jkunu qegħdin ikellmuk u jgħidulek li qegħdin jitkellmu b'kuxjenza jew fil-kuxjenza, però tirrealizza li fil-verità ikunu qegħdin jgħidulek x'jaħsbu n-nies. X'jaħsbu n-nies. X'jaħsbu n-nies mhijiex kuxjenza eżistijej. Importanti li din ħaġa aħna fil-ħajja tagħna tkun ħafna ċara. Il-kuxjenza la hija x'taħseb int, la hija xi tħoss int, la hija x'jaħsbu n-nies. Xi drabi tintaqgħu wkoll ma' persuni li jkunu qegħdin ikellmuk fuq issues ta' kuxjenza u fir-realtà tinduna li qed ikellmuk fuq x'jaħsbu il-maġġoranza. Għax il-maġġoranza fader hekk jaħsbu. Il-maġġoranza hekk iridu. Il-maġġoranza hekk jaħsbu li jkun l-aħjar. Il-maġġoranza hekk jaħsbu li jaqbel. X'taħseb il-maġġoranza mhijiex issue ta' kuxjenza. Il-kuxjenza mhijiex x'taħseb il-maġġoranza. Imbagħad intaqa' ma' nies oħrajn li jgħidulek li qed jitkellmu fil-kuxjenza. Ikunu konvinti li qed jitkellmu fil-kuxjenza u jgħidulek fil-verità tkun qed tinduna qed jitkellmu fuq dak x'jaqbel għalihom. Jew x'jaqbel għall-familja tagħhom. X'jaqbel għal uliedhom, għan-neputijiet. X'jaqbel għall-mara, x'jaqbel għar-raġel, jew x'jaqbel għall-ħbieb tiegħi. X'jaqbel għalik, x'jaqbel għall-familtek, x'jaqbel għall-ħbiebek, mhijiex kuxjenza. Importanti jeżisti li meta aħna niġu biex nitkellmu mill-kuxjenza, ikollna dawn l-affarijiet ħafna u ħafna ċari quddiem għajnejna. X'taħseb int mhijiex il-kuxjenza. Xi tħoss int mhijiex il-kuxjenza. X'jaħsbu n-nies mhijiex il-kuxjenza.
X'taħseb il-maġġoranza mhijiex il-kuxjenza. X'jaqbel għalik, għal familtek, għal ħbiebek, mhijiex il-kuxjenza. Jekk dan kollu mhijiex il-kuxjenza eżistijej, allura x'inhi l-kuxjenza? Il-kuxjenza eżistijej kif tallimna l-Knisja fil-katekiżmu tagħha hija l-vuċi ta' Alla fil-bniedem. Dik hija il-kuxjenza. Il-kuxjenza hija il-vuċi ta' Alla fil-bniedem. Però biex il-bniedem jaraf u jiskopri din il-vuċi ta' Alla fih, biex il-bniedem jaraf u jiskopri din il-vuċi ta' Alla fih, li mbagħad dik issir anke il-kuxjenza tal-bniedem, dan huwa proċess illi l-bniedem irid jgħaddi minnu. Biex ħaġa inti tiskopri li tassew hija l-leħen ta' Alla ġewwa fik, inti tgħaddi minn proċess biex tiskopri dan il-leħen ta' Alla. U għalhekk qegħdin ngħidu l-kuxjenza mhijiex taħseb int, għax taħseb int mhux leħen ta' Alla. Jew mhux neċessarjament u leħen ta' Alla. Xi tħoss int mhux neċessarjament huwa l-leħen ta' Alla ġewwa fik. X'jaħsbu n-nies mhux neċessarjament huwa l-leħen ta' Alla ġewwa fik. X'taħseb il-maġġoranza mhux neċessarjament huwa l-leħen ta' Alla. X'jaqbel għalik mhuwiex il-leħen ta' Alla. X'jaqbel għall-familja tiegħek mhux neċessarjament il-leħen ta' Alla. X'jaqbel għall-ħbieb tiegħek mhux neċessarjament huwa l-leħen ta' Alla. U allura rridu noqogħdu ħafna attenti eżistiji. Għaliex biex aħna ħaġa naslu ngħidu fil-kuxjenza, jiġifieri qegħdin ngħidu jiena konvint li Alla hekk irid f'din iċ-ċirkustanza, għax dak li jfisser li tgħid ħadd deċiżjoni fil-kuxjenza tiegħek li tiddeċiedi skont il-kuxjenza tiegħek qed tgħid jien konvint illi l-leħen ta' Alla ġewwa fija jgħidli hekk. Issa qabel ma niddeċidu li dak li aħna narfu li hu l-leħen ta' Alla ikun vera l-leħen ta' Alla, irridu nifhmu li din hija ħaġa delikata, irridu nifhmu din hija ħaġa serja, din hija ħaġa qaddisa, din hija xi ħaġa li ma nistgħux nilagħbu biha. Għax qed nitkellmu mill-relazzjoni profonda tal-bniedem, ta' kull bniedem ma' Alla. Kif narfu eżistijej jekk deċiżjoni li aħna nkunu ħadna tkunx fuq il-kuxjenza, jew aħjar jien kif nista' nibni deċiżjoni, kif nista' nagħmel għażla fil-ħajja tiegħi tkun xi tkun, u nkun nista' ngħid ara din l-għażla jiena ħadta fil-verità skont il-kuxjenza. Għalina l-insara eżistijej, għalina l-insara u l-insara kattoliċi, il-kuxjenza tagħna, ġifieri li niġu biex narfu il-leħen ta' Alla ġewwa fina, biex inkunu nistgħu nieħdu deċiżjoni bbażata fuq dan l-għarfien fil-qalb tagħna, tkun mibnija ċertament żgur u mhux forsi mingħajr ebda dubju tkun mibnija fuq it-tagħlim ta' Ġesu li hu triq, li hu l-verità u l-ħajja. Mela inti ma tistax biex tkun tagħmel għażla fil-kuxjenza tgħid ħanara x'naħseb jien li hu l-aħjar f'din iċ-ċirkustanza lilin minn dak li għallem Sidna Ġesu Kristu. Ma tistax tgħid Ġesu għalhekk imma jiena hekk inħoss. Ġesu għalilna xi ħaġa fil-Vanġelu, il-kelma Alla tgħidilna xi ħaġa imma tgħid dik għala Kristu. Dik qalet tal-Bibbja imma jien hekk inħoss, jien hekk naħsibha. Hemmhekk ma tkunx qed timxi fuq kuxjenza. Ma tistax tgħid illi qed timxi fuq kuxjenza jekk twarrab dak li jgħid Ġesu
u tibdlu ma x'jaħsbu n-nies, dik mhijiex kuxjenza. Ma tistax twarrab it-talim ta' Ġesu u minfloku tpoġġi l-opinjoni pubblika ta' x'jaħsbu l-maġġoranza, jew x'jgħidu l-gazzetti, jew x'jgħidu l-aħbarijiet, jew x'tgħid il-medja, jew x'jgħidu l-programmi tat-television. Ma tistax twarrab it-talim ta' Ġesu u minfloku inti tpoġġi x'jaħsbu dawk li jaħsbu li huma esperti. Dik mhijiex kuxjenza. Ma tistax twarrab it-talim ta' Ġesu u tgħid x'jaqbel għalik, x'jaqbel għal familtek, x'jaqbel għal ħbib tiegħek. Dik mhijiex kuxjenza. Il-kuxjenza eżistijaj tagħna l-insara ma tistax twarrab it-talim ta' Ġesu. Issa jekk inti titwarbu, warbu, però tgħidx li tkun qiegħed tieħu deċiżjoni f'qalbek fuq il-kuxjenza. Jekk inti twarrab it-talim ta' Kristu fil-proċess li inti tiġi biex tara ħa tagħmel l-għażliet tal-ħajja tiegħek, jekk inti twarrab it-talim ta' Ġesu, jekk titwarbu, warbu, però tgħidx li qed timxi fuq il-kuxjenza tiegħek. Tkun qed titħaq bik innifsek. Għalina l-insara eżistijaj, il-kuxjenza tagħna mhix mibnija biss fuq it-talim ta' Kristu, imma mibnija wkoll fuq it-talim tal-Knisja. Għaliex? Għaliex il-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Ġesu, Ġesu ħallija fidejn il-Knisja tiegħu, ħadija fidejn l-Apostli u s-suċċessuri tagħhom. Darba minnhom Ġesu għalinna min jisma' lilkom, tgħid l-Apostli, ikun jisma' lili. Mela ma nistgħux naqtaw il-kelma ta' Ġesu mill-kelma tal-Knisja. Jiena ma nistax jekk niġi biex nieħu deċiżjoni fil-kuxjenza inżomm il-kelma ta' Ġesu u mbagħad infissira kif irrid nifhimha jien lilin minn kif tfehma l-Knisja. Ma nistax jien nieħu deċiżjoni u ngħid li qed noħda fuq il-kuxjenza jekk jiena nwarrab il-Knisja x'tallem hija minn dik l-għażla minn dik id-deċiżjoni tiegħi. Mela jekk jiena ngħid ara jiena naċċetta l-Vanġelu, orrajt li għal Kristu, imma mbagħad li għal Kristu jiena nipprova ngħixu, naħsbu, nifmu, niġġudikah kif naħseb jien. Li għal Ġesu naċċettah, imma kif naħseb jien, mhux kif taħsbu l-Knisja. Jekk int nisrani ma tistax tgħid li qed tiddeċidi f'kuxjenza. Jekk inti twarrab it-talim tal-Knisja fil-proċess li inti tiġi biex tagħmel l-għażliet tiegħek fuq livell ta' kuxjenza. Ma tistax twarrab it-talim tal-Knisja għal dak li jħossu n-nies, għal dak li tħoss int. Ma tistax twarrab it-talim tal-Knisja tgħid ara jien naċċetta t-talim ta' Ġesu, imma mbagħad nifhmu kif jifhmu in-nies. Nifhmu kif tifhmu l-maġġoranza. Nifhmu skont ma nħoss jien. Nifhmu skont ma jaqbel lili, skont ma jaqbel il-familja tiegħi, skont ma jaqbel il-bib tiegħi. Ċertament jekk tittamel hekk, ħadd ma jista' jżommok milli tagħmel hekk. Però titħaqx bik u tgħid li qed tiddeċiedi f'kuxjenza għaliex it-talim tal-Vanġelu ma nistgħux naqtawh mit-talim tal-Knisja. Għaliex Ġesu tal-kelma tiegħu lill-Apostli biex huma u s-suċċessuri tagħhom li huma l-isfijiet ma' qudiem mal-Papa tkunu huma illi jfissruha lilna. Importanti jeżistijaj. Ġesu ta' l-awtorità lill-Apostli l-isfijiet allura ma' qudiem mal-Papa biex ikunu huma illi jfissrunna b'mod żgur, b'mod awtentiku, b'mod ġenwin il-kelma t'Alla. Ma nistgħux ngħidu li aħna Kattoliċi jekk infissru l-kelma t'Alla lilin minn kif tmissirha l-Knisja. Inkunu nitqu bina nfusna jekk aħna nagħmlu hekk.
L-ewwel ħaġa nkunu qegħdin nagħmlu ħaġa ridikola immens għaliex il-kelma tal-Alla kienet il-Knisja li qaltilna li din hi l-kelma tal-Alla. Hemm diversi kotba li nkitbu fi żmien li nkitbet il-Bibja illi mhumiex parti mill-Bibja. Min qalilna li dawk it-72 ktieb huma l-kelma tal-Alla? Kienet il-Knisja li qaltilna li dawn huma l-kelma tal-Alla bl-awtorità li ta' Ġesu. Mela kif jista' jkun li aħna nfissru l-kelma tal-Alla lilin mill-Knisja? Kif jista' jkun li aħna niddeċiedu li nkunu Kattoliċi imma l-Vanġelu nibdew nfissruh lilin minn kif talmu l-Knisja? Kif jista' jkun ngħid li jien Kattoliku imbagħad it-tagħlim ta' Ġesu, pereżempju dwar il-ħajja, dwar iż-żwieġ, dwar il-familja, dwar l-istess Knisja, kif jista' jkun dan jiena naqbad u nfissru lilin minn dak kif fehmitu l-Knisja minn dejjem u talmu l-Knisja fi żminijietna? Noqgħdu attenti għax jista' jkunna ħafna għerq eżisti madwarna. Nisimgħu ilħna li huma ħżiena, ilħna li jiżiraw gideb u mhux verità u ma nistgħux ngħidu li nkunu qegħdin nibnu fuq il-kuxjenza tagħna vera, ġenwina u awtentika, jekk din il-kuxjenza tagħna mhijiex mibnija fuq il-kelma tal-Alla u kif tfissirha l-Knisja. Għaliex eżisti għalina li aħna nsara huwa daqshekk importanti li din il-kuxjenza tagħna tkun mibnija, tkun iffurmata fuq li qal Ġesu kif tfissru l-Knisja. Raġuni għadin. Jekk int Nisrani Kattoliku vera u inti temmen li dik il-kelma tal-Alla u temmen li Ġesu waqqaf il-Knisja biex tkun li tkompli tfissrilna l-kelma tiegħu. Jekk int temmen dan kollu u l-kuxjenza hija l-leħen tal-Alla, kif jista' jkun il-leħen tal-Alla ġewwa fik imur kontra dak li qal Alla stess fil-kelma tiegħu? Kif jista' jkun il-leħen tal-Alla ġewwa fik imur kontra dak li Alla qal fil-Bibja? Kif jista' jkun il-leħen tal-Alla ġewwa fik imur kontra dak li l-mulej tal il-Knisja biex tfisser u tinterpreta it-tagħlim tiegħu? Irridu noqogħdu ħafna attenti. Però il-leħen tal-Alla eżistijej huwa bbażat fina narfuh li hu l-leħen tal-Alla, naraf li ġejja minn Alla, naraf x'inhi rida tal-Alla, hemmhekk inkun qed nibni fuq kuxjenza, meta mibnija fuq il-kelma ta' Ġesu, meta mibnija fuq it-tagħlim tal-Knisja, però ukoll meta mibnija fuq dak li hija ir-raġuni umana. Alla l-imbierek lilna tagħna l-fidi u tagħna ir-raġuni. Issa il-fidi u r-raġuni ma jmorrux kontra xulxin. Jiġifieri il-mulej ma jidinniex xi ħaġa li tmur kontra ir-raġuni. Ċertament il-fidi tmur lilin mir-raġuni tagħna. Però ma tmurx kontra ir-raġuni tagħna. U r-raġuni tagħna mhijiex kontra il-fidi. U b'dak li hu r-raġuni nifhmu wkoll eżistijej dak li hu fin-natura allura. Jiġifieri fejna fin. Jekk jiena irrid nieħu deċiżjoni fil-kuxjenza inwettaq x'abort jew le. Irrid nifforma d-deċiżjoni tiegħi fuq xtejt il-kelma tal-Alla, fuq x'tallem il-Knisja, il-kelma tal-Alla tgħidilna ċara la toqtolx, il-Knisja tallimna b'mod ċar illi l-abort huwa qtil ta' innoċenti, però anke xtejt ir-raġuni kollha tgħid li l-omm ma toqtolx il-binta. Eħta fl-istint tan-natura stess li mhijiex kontra il-ħajja, il-maternità hija favur il-ħajja. L-istess ħaġa jekk aħna pereżempju naraw iż-żwieġ u l-familja fil-ħajja tagħna. Il-kelma tal-Alla li tgħidilna dwar iż-żwieġ li huwa ħolqien ta' Alla u mhux invenzjoni tal-Knisja. Iż-żwieġ li huwa bejn raġel wieħed u mara waħda għal dejjem biftuħa l-ħajja u għall-imħabba ta' bejn il-koppja.
kelma tal-Alla turina dan, it-talim tal-Knisja kompli jispjegawulna kif ngħixuh, u anke fir-raġuni tagħna aħna nsibu illi x-xewqa fil-bniedem hija li jagħti l-ħajja tiegħu lil persuna oħra għal dejjem. Allura rridu naraw eżistijaj li l-fidi u anke dak li hu b'mod naturali fil-qalb tal-bniedem ma jmurrux kontra xulxin. Imbagħad f'ċerti ċirkustanzi eżistijaj, meta aħna niġu biex nieħdu deċiżjonijiet fil-kuxjenza li jolqtu s-soċjetà tagħna, allura nkunu rridu nieħdu d-deċiżjoni anke bbażi ta' dak li hu it-talim soċjali tal-Knisja. Irridu ndaħlu dan it-talim sħiħ tal-Knisja. It-talim soċjali tal-Knisja li fosthom jinkludi il-ġid komuni tal-bniedem. Il-ġid komuni mhuwiex dak li huwa it-tajjeb ta' kulħadd, il-ġid ta' kulħadd impoġġuh f'daqqa. Il-ġid komuni huma l-kundizzjonijiet kollha fil-ħajja tas-soċjetà li jgħinu l-bniedem u l-gruppi tal-bnedmin flimkien jgħixu is-sejħa u d-dinjità tagħhom bħala bnedmin. Allura importanti ħafna li aħna rridu naraw eżistijaj. Meta jien qed nieħu deċiżjoni tkun xi tkun fuq kuxjenza. Hi mibnija fuq li qal Ġesu? Hi mibnija fuq il-kelma ta' Alla? Hi mibnija fuq dak li hu taġid veru għas-soċjetà? Mhux dak li hu taġid għalija? Mhux dak li hu taġid għall-uliedi? Mhux dak li hu taġid għall-familti? Mhux dak li hu taġid għal xi ftit nies? Mhux dak li hu taġid għall-ħbib tiegħi? Dak li hu taġid għas-soċjetà. Ma nistgħux ngħidu li qed nieħdu deċiżjoni fil-kuxjenza jekk inwarbu t-talim ta' Ġesu, jekk inwarbu it-talim tal-Knisja, jekk inwarbu it-talim tal-Knisja fejn tidħol il-ġid vera tas-soċjetà. Jekk aħna nwarbu dan kollu u ngħidu li qed niddeċiedu fil-kuxjenza, inkunu żbaljati, mhux vera inkunu qed nagħmlu deċiżjonijiet fil-ħajja nisrija tagħna bħala kuxjenza. U rnoqgħdu attenti eżistijaj. Il-kelma ta' Alla hija l-kull bniedem. Jien ma nistax ngħid jien fil-kuxjenza tiegħi ngħid li dil ħaġa hija ħażina. Imma kif nista' nċaħħad lil ħadd ieħor minnha? Kif nista' lil ħadd ieħor jien ma nħallihx jagħmilha anke jekk ħażina, anke jekk inemmel li ħażina, imma dik hija għalija mhijiex għalih. Jiġifieri Alla l-imbierek jgħidlek li xi ħaġa hija ħażina għalik u hija tajba l ħadd ieħor. Ma naħsibx li Alla l-imbierek huwa din il-kontradizzjoni. Naħseb aħna eżistijaj l-insara li narfu verament x'inhi kuxjenza, li nagħmlu għażliet u deċiżjonijiet mibnija fuq kuxjenza nisranija vera. Maħniex inħossuna illi nkunu qegħdin nċaħdu lil ħadd u xejn minn xi ħaġa. Aħna nkunu f'responsabilità li jekk narfu x'inhi r-rida ta' Alla għal bniedem verament fil-kuxjenza tagħna aħna rridu nipproponu ir-rieda ta' Alla għal bniedem. Dak li aħna narfu fi proċess ta' kuxjenza, proċess ta' talb, proċess ta' sawm, proċess ta' arfin, proċess ta' tfittxija mibni fuq il-kelma ta' Alla, talim tal-Knisja u x'intaġi tas-soċjetà, ċertament li aħna rridu noqogħdu fuq dak li aħna nkunu wasalna lih fil-kuxjenza tagħna. Bekk id-deċiżjoni tagħna fil-ħajja tkun mibnija fuq kuxjenza u dak ifisser li tagħmilna responsabbli quddiem Alla biex nagħtu kont tal-imil tagħna quddiem Alla. Kemm aħna verament il-kelma tiegħu infissrilna mill-Knisja u x'inhu taġid għall-komunità tal-bnedmin aħna nkunu wettaqnieh b'responsabbiltà quddiem Alla l-imbierek u quddiem l-umanità. Jalla dal ftit riflessjonijiet jiena nikbru narfu x'inhi kuxjenza nisranija ħalli nkunu fil-ħajja tagħna nkunu verament profeti billi nimxu fuq il-vuċi ta' Alla fil-qalb tagħna. Jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim.